Mindu twaqqaf it-tim ta' kontra l-ħasil tal-flus fih dan id-Dipartiment tad-Dwana fl-aħħar 3 xhur tal-2018 instabu aktar minn 1,700,000 euro flus mhux iddikjarati. L-aħħar jiem kienu biżla d-Dipartiment tad-Dwana bl-uffiċjali interċettaw mhux biss flus mhux iddikjarati imma wkoll annimali eżotiċi u marijuana. Mill-Port u l-Ajruport ġew interċettati aktar minn 85,000 euro f'7 każijiet. L-uffiċjali tad-Dwana qabdu wkoll annimali u insetti ħajjin li kienu se jiddaħlu Malta illegalment vettura li kienet ġejja minn Sqallija. Fost dawn kien hemm brimp eżotiċi, żrinġ u kaxxa b'vażetti mimlija bl-insetti ħajjin. L-annimali ngħataw lill-awtorità l-ambjent għal aktar investigazzjonijiet. Fl-Ajruport instabu numru ta' kontenituri mimlija b'marijuana u joints fuq passiġġier li kien għadu kif wasal minn Amsterdam. Dawn ingħataw lill-Uffiċjali tal-Pulizija fih dan l-iskwadra ta' kontra droga għal aktar investigazzjonijiet. Sa dan it-tant għand tal-Posta ġiet interċettata kartolina li kellha fiha sustanza illegali u ingħatat lill-Pulizija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.